Tul is-sena tal-pandemija, 86% tal-kumpaniji Maltin ma keċċew l-ebda ħaddiem minn magħhom. Dan ħareġ fir-raba stħarriġ li sar mill-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem bejn 211 il-parteċipant li ġejjin minn kumpaniji differenti f'pajjiżna. Minn dan l-istħarriġ ħareġ ukoll kif kienu biss 14% tal-kumpaniji li keċċew xi ħaddiema. Ħareġ li minn dawk il-kumpaniji li keċċew in-nies, 86% tal-kumpaniji keċċew sa kwart tal-ħaddiema, filwaqt li 14% biss keċċew sa nofs il-ħaddiema tal-kumpanija. F'dan l-istħarriġ ħareġ ukoll kif minn Settembru li għadda kważi n-nofs tal-parteċipanti daħlu ħaddiema ġodda jew reġgħu daħlu ħaddiema li kienu tkeċċew. 76% tal-kumpaniji li tfisser 160 kumpanija qed jaraw li se jkunu stabbli fit-tliet xhur li ġejjin, filwaqt li kważi 10% tal-kumpaniji qed jaraw li jżidu l-ħaddiema bħal livell ta' qabel il-pandemija. Meta mistoqsija jekk is-sitwazzjoni tagħhom mhix aħjar mis-sajf li għadda, 44% tal-parteċipanti qalu kif is-sitwazzjoni baqgħet l-istess, filwaqt li 23% qalu s-sitwazzjoni tinsab aħjar. F'dan l-istħarriġ ħareġ kif 58% tal-kumpaniji qalu li iktar miżura effettiva waqt il-pandemija kienet dik tal-COVID Weight Supplement, filwaqt li 23% qalu r-rifużjoni tal-kontijiet tad-dawl. Kważi 55% tal-kumpaniji qalu l-proġett ta' tilqim se jkollu effett pożittiv fuq in-negozju, bi kważi 2/3 tal-kumpaniji iwieġbu favur li jkun hemm passaport li juri li wieħed ikun tlaqqam.